Quddiem il-kriżi tal-coronavirus, il-Prim Ministru jibqa' reżisti li imponi l-lockdown. F'pajjiżna kien konfermat li l-COVID-19 inferex fost il-komunità. L-Unjoni Ewropea trid imponi travel ban fuq l-istati membri kollha, iżda Robert Abela dan kollu donnu mhux importanti. Mhux hekk biss iżda l-Gvern it-tnejn baqa' jirreżisti li jinforma lill-Parlament l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż dwar x'ġara sa issa u x'hemm ippjanat li jsir fl-ambitu ta' din il-kriżi. Dan sabiex jipposponi d-dibattitu b'24 siegħa. Aħna r-rappreżentanti tal-poplu rridu nisimgħu, jekk ir-rappreżentanti tal-poplu tan-naħa tal-Gvern ma jridux jisimgħu il-Prim Ministru u l-Ministru tas-Saħħa, aħna nixtiequ. Nistgħux allura li ħadd ma jrid jieħu l-isbriga, nissospendu l-Kamra sakemm insegwu l-Prim Ministru u l-Ministru tas-Saħħa. Biex nissospendi l-Kamra jkun hawn ftehim, però ma ftehim, nirringrazzjak. Issa irid nivverbalizza dal-ftehim m'hawnx ftehim. Il-Parlament kienet jitlaqqa fl-istess waqt li l-Prim Ministru sejjaħ lill-medja f'Kastilja fejn ħabbar numru ta' restrizzjonijiet ġodda, iżda mhux lockdown. Dan minkejja li unions, korpi kostituiti, tobba, radjoloġisti u professjonisti mediċi oħra qed jinsistu li għandu jiddaħħal lockdown immedjat. Robert Abela ma jridx. Jista' jkun li naslu għal dik is-sitwazzjoni li konna nagħmlu din il-miżura biex nipproteġu s-saħħa tal-poplu Malti. Wawċi jekk ikun meħtieġ il-prijorità tibqa' s-saħħa tal-poplu Malti u nagħmluha dik il-miżura, però għalhekk qed nagħmlu dawn id-direttivi kollha biex kemm jista' jkun intawlu il-mument li naslu għal dik id-deċiżjoni u idealment ma naslu għaliha qatt. Il-Gvern kien oriġinarjament irrifjuta li jiddiskuti l-kriżi preżenti anke meta din il-materja tqajmet fil-House Business Committee. Fil-Kumitat tax-xogħol tal-Kamra l-Gvern kien rappreżentat mill-Whip Glenn Bedingfield u l-Ministru Edward Zammit Lewis waqt li l-Oppożizzjoni kienet rappreżentata mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus. Iżda aktar tard fil-ġurnata kien żvilupp importanti. Wara li l-Gvern kien irrifjuta li jagħmel dibattitu parlamentari dwar il-coronavirus, l-istess Gvern biddel il-pożizzjoni u issa aċċetta li l-Parlament it-tlieta jiddiskuti din is-sitwazzjoni. Intant fil-konferenza tal-aħbarijiet li saret f'Kastilja, Robert Abela qal li l-Gvern se jimponi restrizzjonijiet minn nofs il-lejl ta' tlieta, bars, ristoranti, kazini, kazinos, swali ta' tombla u ħwienet oħrajn għandhom jibqgħu magħluqa. Bars li joffru servizzi ta' ikel takeaway u ristoranti li għandhom is-servizz ta' delivery jistgħu jibqgħu miftuħin iżda ma jdaħħlux nies fl-istabbilimenti tagħhom. Il-lista sħiħa tal-istabbilimenti effettwati huma mniżla fl-avviż legali li kien ippubblikat it-tnejn filgħaxija. Ħabbar ukoll li l-multa l min qed jinqabad jinkiser il-kwarantina mandatorja żdiedet minn 1,000 euro għal 3,000 euro għal kull darba li l-kwarantina tinkiser. Iżda lanqas biss laħqet għaddiet sija mill-konferenza ta' Robert Abela li mal-ewwel bdiet kritika qawwija mill-imsieħba soċjali. L-istqarrija CMTU u l-UHM Voice of the Workers qalu li jinsabu diżappuntati ħafna għax pretendew li l-Gvern ikollu kuraġġ biżżejjed biex b'mod immedjat jagħlaq ir-rotot li għadhom miftuħin. Dan l-aġir qalu l-UHM u CMTU jikkontrasta ħafna ma' dak li għamel il-Prim Ministru ta' Spanja illi qed jimxi fuq l-esperjenza qarsa taċ-Ċina u tal-Italja fejn miżuri limitati waħedhom ma kinux biżżejjed u li l-marda inqerdet biss meta tieħdu miżuri iżjed effettivi li ma beżawx mill-effetti politiċi. Waqt istess konferenza ta' aħbarijiet Net News staqsel il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern dwar kif se jkunu salvagwardjati l-ħaddiema tas-saħħa u l-pazjenti meta aktar kmieni sar magħruf li 3 każi ta' trasmissjoni lokali kienu fost 3 ħaddiema fil-qasam tas-saħħa. Chris Fern qal li l-infezzjonijiet ma ġewx mill-isptar iżda minn kuntatt bejniethom għax wieħed mill-ħaddiema kien imsiefer. Seta tiġrat fi kwalunkwe post ta' xogħol ieħor iżda nserta dan il-każ jinvolvi health workers għal Chris Fern. Ma ħadux l-infezzjoni għax kienu l-isptar, ġifieri ma ħaduhiex għax kienu qegħdin jagħtu kura lill-pazjenti, ma ħaduha għax kollega tagħhom kien imsiefer ġie lura Malta u qabel ma ħarġu l-sintomi f'mod li ġie ttestjat kien laħaq għal ftit sigħat kien viċin ta' daw il-kollegi tiegħu, hemm żewġ każijiet, kienu viċin il-kollegi tagħhom u allura infirex hekk. Ġifieri dan infirex mhux għax il-persuni kienu qegħdin jaħdmu mal-pazjenti, imma għax kien mill-post tax-xogħol seta' kien kwalunkwe post tax-xogħol ieħor. Min-naħa tiegħu Barni Camilleri ta' dettalji dwar spot checks li qed isiru bil-Pulizija tal-ALE u minn sezzjonijiet oħrajn. Kif issuġġeriet l-Oppożizzjoni l-Forzi Armati qed jgħinu fit-tqassim tal-ikel fil-komunitajiet filwaqt li l-gwardjani lokali se jkunu qed jgħinu l-ispiżjara fit-tqassim ta' mediċini. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili jinsab impenjat fit-tindif ta' vetturi kollha tal-Gvern biex ikun kontrollat it-tixrid tal-infezzjoni.